F'attività politika tal-Partit Laburista mart il-Prim Ministru l-mexxej Laburista Dr. Lidja Bela qalet li tmexxija Laburista tiddedika ċentru speċjalizzat għall-Special Olympics. ċentru speċjalizzat illi se jkun qiegħed jagħmel screening kemm tal-viżita ta' smieħ tal-atleti tagħna, se jkollna mental health check-ups, se jkollna viżiti wkoll oħrajn tal-għajnejn, tal-podjatrija. Programm illi se jkun qiegħed jiffittja perfettament fil-Healthy Athletes Program ta' Special Olympics. Ipproponiet ukoll Autism Friendly Hours fid-Dipartiment tas-Servizz Pubbliku, Calming Rooms fid-Dipartimenti tal-Gvern l-aktar imfittxija u fl-iskejjel u Sensory Room fl-emerġenza tal-Isptar Mater Dei. U oħra ta' Gvern Laburista qalet ili f'Dar Sawra fir-Rabat u fiċ-ċentru Vajrinġa f'Għawdex tingħata terapija bl-arti u l-kultura biex tgħin lil tfal b'diżabbiltà jesprimu ruħhom aħjar. Dr. Bela qalet li l-manifest elettorali tal-Partit Laburista għandu pakkett b'saħħtu ħafna favur l-inklusività. Istqarret li fl-ewwel 100 jum ta' Gvern Laburista ġdid jiġu implementati żewġ liġijiet dwar id-dinjità tal-persuni b'diżabbiltà. L-att dwar l-awtonomija personali jitkellem dwar il-bżonn illi persuna b'diżabilità ikollha dritt illi tagħmel l-għażliet personali tagħha. Dritt bħal m'għandu kulħadd. L-att dwar l-adulti li jinsabu f'sitwazzjonijiet vulnerabbli se jkun qed jitratta u jagħti protezzjoni lil dawk l-adulti li jsibu ruhom f'sitwazzjonijiet ta' vulnerabilità u ta' ħsara. U hemmhekk se nkunu qegħdin ngħinuhom b'mod dirett biex nipproteġuhom. Semmiet il-Carers Grant li fakret sa jkun qed jirdoppja biex ilaħħaq il-paga minima u elenkat wediet oħra ta' Gvern Laburista ġdid f'dan il-qasam. Fosthom il-ħlas kollu tal-ispejjeż tat-terapija ta' tfal b'diżabbiltà sakemm jalqu 18-il sena, 5 ijiem carers leave imħallsa għal ġenituri, għotja ta' 1,000 euro għal żgħażagħ b'diżabbiltà ta' bejn 18 u 23 sena għal terapija fil-privat u screening fit-tfal ta' bejn il-5 snin u s-7 snin għad-diżleksja, id-dispreksja u d-diskalkjula sabiex it-tfal jiġu identifikati sa minn età bikrija. Qalet ukoll li l-iskema tal-first time buyers f'każ ta' persuni b'diżabbiltà titla' minn 10,000 euro għal 20,000 euro u li t-taxxa ma tiqafx sa 18-il sena għal ġenituri ta' tfal b'diżabbiltà imma titla' sa 23 sena. Dr. Bela fistret il-proposti tal-Partit Laburista bħala ammirati biex jagħmlu Malta b'saħħitha, inklusiva u Malta b'qalb tajba, fatturi li qalet jagħmlu pajjiż ta' suċċess u li jkomplu jmexxuh il-qudiem.